Il-bojkot li qed jagħmel il-Partit Nazzjonalista fl-iskrutinju parlamentari tal-kandidat riferut Angelo Gafà għal kariga ta' Kummissarju tal-Pulizija ġie mfisser bħala ġufija u disservizz lill-pajjiż. L-editorjal tal-Independent saħaq li għall-ewwel darba f'pajjiżna se jkollna kummissarju tal-Pulizija magħżul bi proċess trasparenti minflok magħżul mill-Gvern. Fisret is-sistema ġdida mill-Kummissjoni għas-Servizz Pubbliku li għamlet skrutinju u qarblet il-kandidati kollha bħala waħda distakkata mill-politika. L-editur tal-Independent żied jgħid li hemm 3 rounds ta' skrutinju fuq min se jokkupa l-ogħla kariga fil-korp u l-Oppożizzjoni involuta fit-tnejn minnhom. L-Oppożizzjoni involuta fil-Kummissjoni għas-Servizz Pubbliku hekk kif hija għandha żewġ membri li nominathom hi u anke chairperson Louis Naudi inħatar biqbil mal-kap tal-Oppożizzjoni. Dan fil-waqt l-Oppożizzjoni iparti mill-Kumitat Parlamentari għal ħatrit pubbliċi u għalhekk bl-ebda mod ma tista' tgħid li mhix involuta fil-proċess tal-għażla. L-editorjal żied jgħid li l-Oppożizzjoni għandha l-obbligu li tagħmel skrutinju lil persuna li se tieħu f'idejha tmexxija tal-Korp tal-Pulizija. L-Independent żidet tgħid li l-Oppożizzjoni qed tiraġuna b'ħatfall filwaqt li staqsi kif il-fatt li l-Partit Nazzjonalista qed jagħmel dan il-bojkot x'benefiċċju se jkun għall-pajjiż. Intant il-Gazzetta llum irrapportat li l-Kummissjoni Venezia faħret il-kunċetti leġislattivi dwar il-proposti dwar il-Kummissjoni Permanenti kontra l-Korruzzjoni, dwar dawk ingaġġati mal-Gvern bħala persuni ta' fiduċja, dwar il-ħatrit tas-segretarji permanenti u l-mod kif se jkun maħtur il-Kummissarju tal-Pulizija. Lillum irrapportat li l-Kummissjoni Venezia faħret il-proposti tal-Gvern fil-qasam tal-ħatra u lid-dixxiplinar tal-ġudikatura u diskrevit bħala pass fi direzzjoni tajba dawn il-bidliet kollha. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.